F'diskors ta' viżjoni ta' Malta isbaħ b'aktar opportunitajiet, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela tkellem ukoll dwar l-importanza li ħadd ma jaqa' lura u kulħadd igawdi minn kwalità tal-ħajja tajba għaliex fi kliemu il-kuntentizza tiġi meta kulħadd ikollu l-istess opportunitajiet. Però ħbib tiegħi kulħadd jifhem ukoll il-bżonn li l-familja irid ikollha l-mezzi biex mhux biss tgħix tajjeb, iżda wkoll biex tagħmel dak il-kapriċċ li tista' tistudja, li tista' tiddeverti, li taħdem, li ssiefer, li tista' tilbes tajjeb. Għalhekk aħna qatt ma nżidu l-piżijiet fuq il-familji minflok aħna innaqsu t-taxxi għall-familji. Għalhekk se nżidu Children's Allowance bid-doppju, għalhekk se nżidu l-inward benefit. U l-kuntentizza mbagħad tiġi wkoll meta kulħadd jemmen illi għandu l-istess opportunità. F'kampanja li qed tara li żgħażagħ fil-qofol tagħha, il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza tal-vuċi taż-żgħażagħ li trid tkun protagonista fil-ħajja ta' kuljum. Fit-tmiem ġimgħa li matula żar l-istudenti tal-Junior College, Dr. Abela qal li jrid jagħti l-għodda liż-żgħażagħ biex ikollhom sehem fit-tfassil tal-futur ta' pajjiżna. Il-Junior College mort biex nisma'. U l-messaġġ li ħallejt maż-żgħażagħ tagħna kien irrid nisma' minn għandkom il-futur tagħkom. Smaj dwar kollox, studenti li jkellmuk fuq l-isfida tal-ħajja, fuq l-ambjent, dwar ir-riformi li jridu għażmien li ġej. Tkellimna dwar l-isport, dwar il-kultura, dwar l-arti, dwar tant suġġetti oħra. Kont ċar ħafna magħhom. Kunu intom il-qalb tħabbat ta' dawn ir-riformi. Il-Prim Ministru taħajja lit-tema tal-Partit Laburista f'din il-kampanja elettorali dik ta' Malta flimkien u qal kif huwa biss jekk naħdmu flimkien li nistgħu nirnexxu u nagħmlu minn Malta pajjiż isbaħ u aħjar. Robert Abela qal li dawk li fl-aħħar żewġ elezzjonijiet ġenerali vvutaw lil Partit Laburista taw ċans lil dan il-pajjiż jikber, isaħħaħ id-drittijiet ċivili u joħloq ġid illi laħaq aktar nies. Mingħajrkom kollha ma kienx ikollna child care b'xejn. Mingħajrkom kollha ma kienx ikollna l-akbar proġetti infrastrutturali fl-istorja. Mingħajrkom kollha ma kollniex innaqsu l-faqar u nżidu l-pensjonijiet. Dan kollu grazzi għalikom kollha.